Il-Parlament għandu jitlaqqa b'urġenza sabiex jiddiskuti b'mod immedjat il-mozzjoni parlamentari ta' sfiduċja kontra l-Ministru tal-Ġustizzja Edward Lewis. Sostna dan il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Gregg fid-dawl tal-istorja li ġi żvelata mill-ġurnal The Sunday Times li l-Ministru Edward Lewis kien qed ikkonfofa ma' Jorgen Fenech waqt li kien qed jagħmel kampanja kontra l-ġustizzja. Bernard Gregg qal li se jkun qed jikteb lill-Speaker tal-Kamra tad-Deputati sabiex ilaqqa l-Parlament b'urġenza sabiex jiddiskuti mozzjoni parlamentari ta' sfiduċja kontra l-istess Ministru tal-Ġustizzja li se titressaq mill-Oppożizzjoni Nazzjonalista it-tnejn. Minflok ma' Edward Lewis appoġġja l-isforzi tal-ex-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil sabiex tkun żgurata investigazzjoni dwar il-kumpanija ta' korruzzjoni ta' Fenech 17 Black, Lewis daħaq bih u ddeskrivih bħala teddida għas-saltna tad-dritt filwaqt li bat messaġġi segreti lil Jorgen Fenech biex ifittex l-approvazzjoni tiegħu. U waqal ukoll lil Jorgen Fenech li l-votanti Laburisti huma ġaħan u ma jfittxux il-kompetenza politika iżda tfal u pożi. Bħal Robert Abela, Edward Lewis huwa politiku li fil-waqt li jippreżenta lilu nnifsu bħala l-wiċċ tar-riforma fir-realtà huwa wieħed mill-persuni responsabbli għall-ambjent ta' impunità li nħoloq mill-Istat u li wassal għas-sitwazzjoni li ninsabu fiha llum. Il-mozzjoni tal-Partit Nazzjonalista se tkun l-ewwel test għall-Grupp Parlamentari Laburista sabiex juru bil-fatti li talmu l-lezzjoni tagħhom u li verament lesti jaħdmu fl-interess nazzjonali. Għalhekk il-Partit Nazzjonalista jittama li Robert Abela u d-deputati tiegħu jivvutaw favur din il-mozzjoni sabiex jingħaqdu mal-Oppożizzjoni Nazzjonalista u jibda jitnaddaf isem pajjiżna u fost oħrajn Malta terġa' ssib ruħha fuq l-lista l-bajta tal-FATF mill-aktar fis possibbli.